Jinnu l-Anastas, selmilkom bħala parti minn din is-sensiela Striking Accord organizzata mill-Biblioteka Nazzjonali fejn propju hawnhekk nagħmel diversi riċerka fuq is-suġġett tiegħi. Nistidinkom biex għal dawn il-minuti issegwu din it-taħdita online. Ħanitkellmu ovvjament fuq il-xenarju tal-entertainment, tal-music halls, tal-imbejjed u l-ispirti, tal-divertiment, tal-artisti, il-xantusi, dawk l-artisti li kienu qed jiġu minn barra. Ovvjament il-mużika u dak kollu li huwa marbut mal-divertiment, il-prostituzzjoni, ovvjament, white slavery, eccetera. Għamilt diversi riċerki fuq dan is-suġġett lura diversi snin anke wkoll bħala parti wkoll mill-masters tiegħi. Pubblikajt ukoll xi papers ukoll u qed nieħu pjaċir li f'dan il-ħin ħanati din l-informazzjoni parti tista' tgħid minn dan it-tarif u tkun ovvjament ippubblikata aktar il-qudiem. Malta koloniali 150 sena ta' Malta taħt l-imperu ovvjament ħalla sens ta' identità li wieħed issa ħajjinnota wkoll x'impatt ħallew l-Ingliżi wkoll anke fil-ħwienet tad-divertiment, il-ħwienet tal-mużika dak il-grog shops, il-ħwienet iż-żgħar tal-imbejjed u tal-ispirti u ovvjament il-public houses. Il-public houses kienu ftit akbar minn dawn il-ħwienet iż-żgħar il-grog shops li ovvjament kienaw madwar Malta. Il-Trattat ta' Pariġi tal-1814 l-Ingliżi ħadu s-sovranità sħiħa tal-Gżejjer Maltin. Il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta f'nofs il-Mediterran kien punt strateġiku għall-Imperu Ingliż u l-espansjoni lejn il-Vant. Wieħed jista' wkoll jinnota li l-artisti wkoll li kienu qed jiġu hawn Malta minn diversi postijiet dan kienu ukoll qed imorru fejn kien hemm l-Imperu Ingliż. Anke wkoll fin-naħa tal-Vant imbiet. Ovvjament fejn ikun hemm il-soldati il-baħrin, il-flotot mal-linżu l-art, ħajkun hemm ix-xorb, ħajkun hemm il-divertiment, il-mużika, l-istorbju, n-nisa l-ġlied. Fil-bidu tas-seklu 20 il-gvernatur kien ħatar kummissjoni biex jinvestiga u jara ir-regolamenti tal-dawn il-ħwienet tal-imbejjed u tal-ispirti u kol iż-żamma tar-restoranti bilan ovvjament biex dan tiġi il-liġi tkun ukoll emendata. Għalfejn għamel hekk, għalfejn kienet saret din il-kummissjoni, raġuni hija li kien hawn kwantità kbira ta' ħwienet tax-xorb. F'Malta kien hawn madwar 2187 ħanut. Fil-belt kien hawn 295 ħanut, kważi ġifieri 13% tal-ħwienet li kien hawn. Fit-tliet tibliet tal-Kottonera kien hemm madwar 280 ħanut fil-Furjana fejn il-Balzunetta, il-Pjetà, l-Ħamrun u l-Imsida kien hemm ftit aktar minn 200, eżattament 212. Daqs kemm kien hemm Għawdex kollu. Iċ-ċentru tas-Sokor kien jinsab fil-parti t'isfel tal-belt, qrib il-kwartieri tal-prostituzzjoni. Qed nitkellmu aħna jiġifieri lejn triq Sant'Anna u Strada Fontana. Ovvjament l-irġiel tal-flotot, 3 kwarti minnhom kienu jkunu f'Sakra ma tarax art, huma sejrin lejn il-port, ġeneralment kienu jissejħu minn dawn it-tfajliet, minn dawn in-nisa prostituti u idaħluhom ġewwa jagħmluhom xi xorbu, ovvjament il-likur kien ikun tista' tgħid it-taħlit kien ikun valenus. Il-Furjana fil-bidu tas-seklu 20 fil-bidu kien hemm ukoll diġà numru ta' ħwienet miftuħa fil-Balzunetta. U x-xenarju kellek il-baħrin f'dawn il-ħwienet tax-xorb, f'dawn il-music halls, soldati jxorbu, xi 2 jew 3 jew 4 mużiċisti bil-violini u l-pjanu b'xi akkordjen.
xi 3 nisa jew 4, ix-xorb anka fir-restaurants, anka wara li kien jagħlaq. Insemmi pereżempju l-Caffè di Commercio li isemmih ukoll Herbert Ganado f'Rajt Malta tinbidel. Dan kien jibqa' wkoll wara 11 ta' bil-lejl. Malta fl-ewwel gwerra dinjija kienet deskritta bħala n-ners tal-Mediterran. Malta labet parti importanti wkoll kienet parti importantissima fit-tieni gwerra dinjija għall-imperu. Il-preżenza tal-flotot navali ġabu ekonomija kbira fil-pajjiż, kienu tista' tgħid turisti tal-ewwel klassi, kellek il-ħwienet mhux biss dawn il-grog shops madwar Malta, kif diġà qatt qabel madwar mhux biss ta' Sliema, mhux biss il-Belt, mhux biss il-Furjan, iżda anke Pembroke fejn kien hemm il-barracks, fejn kienu ikun hemm il-barracks kienu ikun hemm dawn it-tip ta' ħwienet, dawn it-tip ta' grog shops anke fir-Rabat. U Birżabbuġa nsemmi pereżempju lil Dowdell, James Dowdell li kellu wkoll lukanda hemmhekk. Fil-bidu tas-seklu 1908 il-ġurnal Trumbetta ta' 27 ta' Ottubru jagħmel enfasi dwar ix-xantusi, dawn ix-xantusi tal-vaudeville li kienu jiġu minn barra l-pajjiż, kienu diversi. Is-snin 20 deskritti bħala il-Roaring Twenties, il-perjodu tal-jazz assoċjat mal-modernità u l-bidla ta' tradizzjoni. Kien perjodu dinamiku, soċjali, artistikament kien qed tara tibdil minn snin ta' qabel, anka l-aspett kulturali kien qed ikun importat, dan ix-xenarju importat mill-Istati Uniti u mill-bliet kosmopolitani li kont issib f'Pariġi u f'Londra. Kien żmien ta' prosperità għall-Amerika, kien ukoll hawn politiku bolxevista, Mussolini, kellek ukoll il-toki, l-innovazzjoni tat-teknoloġija tal-filmmaking li beda jieħu issa post l-opra. Kellek ukoll iż-żieda tal-swali ta' sfini, swali tal-mużika fuq l-istil Art Deco li dan l-istil kien voga ħafna f'dak iż-żmien. Il-mużika jazz ta' Louis Armstrong, Duke Ellington, Fletcher Henderson, George Gershwin, Cole Porter kienet il-mużika li kienet qed tagħmel din ir-rivoluzzjoni u kienet ukoll qed tindaq f'dawn il-ħwienet tal-xorb, f'dawn il-music halls ma' mużika oħra, ma' kanzunetti oħrajn tal-gwerra, pereżempju Lili Marlin ta' Dietrich, Shine on Harvest Moon u kanzunetti oħrajn li min jaf il-Baħrin kemm kienu jkantaw f'dik is-sakra u f'dak id-divertiment u x-xorb żejjed. Fiċ-ċinema kellek ukoll dawn l-artisti, dawn ix-xantusi jagħtu l-prestazzjoni tagħhom, il-mużiċisti idoqqu sew fl-intervall u qed irid jifhem li il-ċinema dak iż-żmien kien silent u allura bil-mużika kien jinħoloq l-effett ta' dak li wieħed ikun qed jara. Kien hawn ukoll riklamar qawwi għal gramofon u diski u anke wkoll ċertu ħwienet, restaurants u anke wkoll music halls bdew jaddottaw ukoll idaħlu wkoll il-gramofon. Fil-bidu ta' tletinijiet kien ukoll innovazzjoni ġdida għal Malta il-ħruġ tal-ewwel diski Maltin. Kienu dawn l-artisti kienu pop stars Maltin, kienu qed imorru jirrekordjaw l-ewwel diski tal-faham il-78, jirrekordjaw id-diski Lana, il-mużika popolari ta' dak iż-żmien f'Tunes u Milan. Uħud minnhom dawn kienu ikunu
parti wkoll mill-xenarju tal-mużika fix-xalet li kien infetaħ f'nofs is-snin 20. L-artisti barranin li kienu qed jiġu Malta u wieħed iqis li fis-snin 20 dawn kien lek preżenza kbira ta' artisti mill-Ingilterra, l-Italja u Franza, nsemmi pereżempju Montana Sisters, Comedy Girls, Sunny Sisters, Berry Gordy Trio. Dawn kienu ġejjin l-aktar minn Portsmouth, Liverpool u Londra. Fis-snin 30 issa kellek influss qawwi ġej min-naħa tal-vant tal-Ewropa. Raġunija ovvja kienet il-fatt li kellek il-biża tan-Nażiżmu, l-Ungerija, l-ekonomija kienet sfaxxat, l-agrikoltura kienet letteralment bħala ekonomija kienet ukoll baxxa u dawn bdew jaħarbu mill-biża tan-Nażi. Kellek diversi kwantità kbira ta' artisti ġejjin lejn Malta bit-pjan ukoll li jmorru jsibu postijiet oħra bħal l-Amerika jew postijiet fejn kellek il-truppi tal-Imperu anka fin-naħa l-oħra, naħa ta' fuq tal-Afrika u tibqa' sejjer anka sal-Indja. Kellek diversi Ungeriżi, Awstrijakki, Franċiżi u Ġermaniżi. Uħud minnhom lut ukoll li dawn malli wkoll bdiet il-gwerra issa kellhom uħud minnhom jintbagħtu lura lejn pajjiżhom minħabba l-biża' li ikunu ta' spjuni. Peress li dawn l-artisti kienu uħud minnhom kienu professjonali, uħud minnhom ma kienux. Dawn uħud minnhom ħarbu minn hemm u libsu il-libsa ta' artist, ta' kantant, ta' xantus. U biex jaqlaw idawru lira, kienu faqar kbir, kellhom il-faqar u raw kif idawru dawn raw kif jgħixu. Marru l-Amerika uħud minnhom sabu il-bibien tal-vaudevilles, tal-burlesk magħluqin minħabba li kien daħal iċ-ċinema u komplew isibu il-fortuna tagħhom fl-Afrika u jibqgħu sejrin f'postijiet oħrajn. L-artisti kienu jagħtu ix-shows tagħhom kienu jissejjaħ floor show. Dawn ma kienx ikun il-ħin kollu kien ikollhom spot, kienu ikun hemm diversi artisti u ġeneralment kien ix-show tagħhom kien ikun kuljum. Aħna dejjem nsemmu Strada Stretta jew il-Balzunetta, iżda Strada San Nicola, Strada San Domenico, San Kristofru ukoll kienu toroq li spikka fihom dawn il-ħwienet tad-divertiment. Strada Stretta li inkitab ħafna fuqha iżda ifhem il-wieħed irid ħares li dak li ntqal fuq Strada Stretta l-iktar kien minn fom il-poplu, fom il-protagonisti. Allura wieħed forsi seta' jaħbi daqsxejn it-tabu taħt it-tapit. Dan ħadd ma sajħu pjaċirijiet li fil-familja kellek il-bar mitzvah li kellek il-prostituzzjoni. Iżda mid-dokumenti li hemm fl-Arkivju Nazzjonali joħroġ ċar dan l-andament elettrifikanti li kien għaddej. Nsemmi x'kien għaddej l-istess doża fil-White Star Music Hall, l-Army and Navy Music Hall. Dejjem dawn ismijiet b'sens ta' identità Britannika, l-Portsmouth Arms, il-Dirty Dick Bar, il-Queen Elizabeth Bar u diversi ħwienet li kienu ta' kull lejla mimlin bil-baħrin. Ħanut kien kull music hall kellu l-opportunità li jimpjega il-nisa sew bħala artisti Brittaniċi, passaport Ingliż, artisti aljeni li kienu l-lem minn dan il-passaport Brittaniku,
ġejjin minn postijiet kif ġiġa semmejt mill-Ungerija, l-Awstrija, Franza. U kellek ukoll artisti Maltin. Insemmi il-Victoria kellek kien miftuħ kellu kobor, għax dan il-kobor il-kwantità tan-nisa li stajt timpjega skont il-kobor tal-post, allura huwa trasmess għal-kobor tiegħu. Kellek 12 il-tfajla hemmhekk, il-Jazz Varieties ta' Giuseppe Flores. Giuseppe Flores kien ukoll intbagħat il-ħabs għal perjodu kienu impjegati disa nisa. L-Egyptian Queen, qed nitkellmu dejjem fl-1928 sena wkoll importanti, kellek disa nisa. Il-Lucky Wheel ta' Mackay, ta' Gerardo Mackay, familja Mackejja, familja importanti fl-istabilimenti ta' divertiment fil-Strada Stretta, kienu kol kbir biżżejjed biex seta' jimpjega 14 il-persuna, 14 il-mara. Eldorado ta' Giuseppe Azzopardi u kol post kbir, music hall kbira fil-Strada Merkanti. L-artisti tal-Morning Star. L-artisti tal-Morning Star kien hemm kwalità fil-Morning Star f'dak li huma artisti ta' Paolo Fiteni, kienu kol kbir li seta' jimpjega 11 il-tfajla. Christina Radcliffe tat kontribut kbir fil-Morning Star. Magħha wkoll fl-istess perjodu snin 40 issa lejn tmiem il-gwerra kien hemm ukoll Joyce Grenfell li kienet ġiet Malta f'tur fl-1940 f'Marzu, tur li kienet għamlet l-Alġerija, naħa fuq tal-Afrika, Tunizja, Sqallija, l-Italja, l-Eġittu, u baqgħet sejra Ġerusalemm, Ġordan, is-Sirja, il-Baħrejn, anke wkoll l-Indja. Tlaqna mill-biblioteka u ġejna propju hawnhekk fil-Las Vegas ta' snin 20 u 30, il-Furjana eżatt il-Balzunetta. Dokument li jmur għall-1814 fejn jiddokumenta Barcellonetta, il-Barcellona żgħira. Il-Furjana kienet maqsuma bejn il-naħa l-oħra u hawnhekk propju dominanza tal-ħwienet tax-xorb u d-divertiment u l-musicals. Strada Giardino, iktar warajja, wieħed kien isib il-flagship, il-British Flag, il-Klondike, il-British Empire. Strada Konservatorju, tri oħra dawn it-tip ta' ħwienet, kont issib il-Dover Castle, per eżempju, l-Union, l-Empire of India, il-Crystal Palace. U qudiem id-depo fejn dak iż-żmien kien hemm l-Isptar Ġenerali San Calcedonio, hemmhekk l-Old Silver Eagle u l-Brown Jack. Strada Konservatorju semmejna il-Golden Lion ta' Susanna Herbert, il-Union ta' Mary Bateman, il-Rover Castle u l-Crystal Palace. Strada Giardino interessanti. Għandek il-flagship Music Hall, storja twila ta' żmien James Dowdell u mbagħad Antonio Dalli f'numru 5. Kien hemm tant kien kbir dan li wieħed seta' jkollu 19 il-mara l-artista l-barmaid. Fost l-artisti wieħed seta' jsib fis-snin 20 lil Doll Hill, Carmen Madam, Nat Randall. Snin 30 artisti oħrajn Eileen Timok li bi-stage name kellha Eileen Henry, Doris Collins, stage name Annie Courtney u artisti oħrajn. Fil-Klondike f'numru 10 u 11 Strada Giardino, proprjetà ta' Francis Wood, tista' tgħid esponenta fil-Balzunetta, diversi artisti wkoll mill-Ingilterra kif ukoll mill-pajjiżi oħrajn, artisti aljeni, fosthom Gina Carrara, Louisa Curtis, snin 30 kellek lil Buddy Boone u t-tifla tagħha Evelyn Boone Jr.
stage name kellha Evelyn Francis. Ukoll fl-istess serja fil-strada Giardino kellek il-Hyde Park Corner, propju iktar lokat in-naħa tal-Mall. Dan kien ta' Emilia Mowks li kienet il-mara ta' Harry, nickname il-qam tiegħu kien ta' Parmela. Postijiet oħra barra il-Furjana u l-Belt li tkellimna dwarha kellek ukoll taslima x-xatta taslima l-Empire ta' Paula Grek, kellek seba' artisti mill-Ingilterra fl-1928. L-Isla, ix-xatta l-Isla fejn illum għandek tara wkoll il-ħwienet tal-ikel, dak iż-żmien kienu wkoll ħwienet tal-Baħrin. Ukoll dak iż-żmien joħorġu l-imwejjed faċċata fuq ix-xatt ta' fejn il-baħar. Ġifieri mhux ħaġa tal-lum din, tkun lura aktar minn qed nitkellmu aktar minn 100 sena. It-tela tas-Saqqajja, triq importanti ħafna fejn kellek diversi ħwienet tax-xorb, barmaids, ukoll prostituzzjoni fis-sens nisa it-tlajjar tan-nisa. Tantu hekk li l-isqof ukoll kien jiddarras jgħaddi minn hemm tant li mbagħad kien hemm diversi artikli fuq il-ġurnali. Post prominenti inti utiela is-Saqqajja dak li hu sa ftit ta' snin ilu it-Tettingers. Tettingers għandu storja lura li tmur għal bidu ta' snin 20, kellek il-Harvest Moon Bar ta' Teresa Borch u qabel kien ta' isem Lord Kitchener Bar. Ovvjament fis-snin 60 dan il-post inbidel għamel żmien qasir bħala l-isem ta' 007, kellek il-Quo Vadis, kien hemmhekk kien iddoq Frank Camilleri, il-Bibi, kellek ukoll wara it-Toby Jack ta' Oscar Bonnici li inċidentalment kien qatluh l-isnifs fl-1984 u it-Tettingers blibsa aktar moderna 1993. Fost l-artisti li wieħed seta' jsib hawnhekk fil-Balzunetta, wieħed snin 20 insemmi pereżempju l-artist Joseph James Stansfield li l-stage name tiegħu kien Joe Delaney. Dan kien imwieled Londra f'Jannar tal-1894, kien attiv hawnhekk fis-snin 20. Dan għamel l-artistrija tiegħu toħodna lura lejn l-Awstralja, New Zealand, Franza, l-Olanda, l-Italja, Belġju u dan biex ħadem hawnhekk fil-Balzunetta fil-propju wkoll fil-Music Hall fil-Victoria Music Hall il-Belt, dan bil-fors rid jagħmel kuntratt notarili. Din kienet ħaġa normali għal dak is-snin 20 li l-artisti kienu jagħmlu kellhom kuntratt agreement mal-aġenti li kienu jġibuhom u mal-proprjetarji tal-istabilimenti. Artista oħra li kienet toqgħod hawnhekk Strada Fosse fil-Florjana kienet l-artista Eva Gladys Porch Larter minn Barnet l-Ingilterra miż-żewġa Harold James Baldwin. Artista oħra Louisa Jane Warner fil-naħa t'isfel ta' Wales, tgħid li l-professjoni tagħha tixtieq ukoll li tmur l-Afrika ta' fuq, Tunezija, l-Alġerija u f'postijiet oħra fejn għandek il-truppi tal-Imperu. Artisti oħra li wkoll għamlu kuntratt notarili dan kollu biex jaħdmu f'dawn il-ħwienet tax-xorb u dawn il-music halls, pereżempju il-Morning Star Bar li tkellimna fuq il-biblioteka fi-strada San Nicola, kellek Little Hall u mini li daw kienu kantanti, kellek l-Alice Davis u kol kienet kantanta u zeffina, kellek u kol komedjant Arthur Patmore li kien jaħdem fil-flagship Strada Giardino kif ukoll fil-Morning Star Bar fis-strada San Nicola. Ovvjament hawnhekk kien iċ-ċentru tal-female impersonators. Fosthom kellek il-Bobby Papargiorgopoulos, kellek il-Charlie Willy Camilleri magħruf bħala l-Gollywog, il-Cookie Carmenu Preka, wieħed mill-antenati qrib tal-qaddis Dun George Preka. U
Minku, Dominku Murgo, wieħed mill-mużiċisti wkoll li kien attiv fil-Balzunetta hawnhekk. Fost il-mużiċisti li ħadmu sew fil-Balzunetta kif ukoll wisq aktar fil-belt, fil-ħwienet ta' San Nikola, Strada San Nikola u Strada Stretta, insemmi il-familja Kurmi, il-familja Fiteni fi Strada San Nikola, Ronnie McKay, Gigi Caruana bil-violin, Leli l-Bubun bl-akkordjen u l-pjanu, u diversi oħrajn mużiċisti, nsemmi fil-Furjana, per eżempju, il-Johnny Romano li kien pjanist idoq fil-Klondike fis-snin 1918 u 21, uħuħ Armando. Biex ma nsemmix ukoll aktar riċenti il-mużiċisti Dowling, James Dowling li fis-snin 50 kien għamel l-innu tal-Karnival, il-Budella, l-Ispiteri, Frank il-Bibi Camilleri, Oscar Lucas u tant oħrajn li dawn tista' tgħid komplew żewqu x-xenarju fis-Strada Stretta u ħwienet oħrajn tax-xorb. L-ewwel semmejtilkom lil Walter Britton li kien aġent li ġib l-artisti. Tnejn min nies li wkoll kienu jġibu l-artisti f'isem l-Aġenzija Imprese Artistike, anke wkoll għal Teatru Real, insemmi lil Henry Losco, kunjom Losco marbut ma' Ira Losco, dan wieħed mill-antenat tiegħu impreżarju f'dan l-aġenzija, u Joseph Short li qabel kien meter reader. L-attrazzjoni tiegħu ta' dawn li jġibu dawn l-artisti kienu varjati minn artisti tal-varjetà, cabaret show, dancing halls, artisti tal-music halls. Interessanti sabiħ il-letterhead li kellhom, kienet ukoll b'kuntratt b'diversi il-sna, ġifieri għandek l-Ingliż, il-Franċiż u anke Italjan, u dawn l-artisti li kienu qed jinġibu kienu mal-Variety Artist Federation li kienet ibbażata f'Charing Cross f'Londra. Malta kien hawn ukoll federazzjoni tal-artisti li kienet propju affiljata ma' din il-Federazzjoni tal-Artisti tal-Varjetà. Kienu qed iġibu artisti għall-Empire, għall-Egyptian Queen, għall-Rexford, għall-Moulin Rouge. L-aġenziji li kienu jġibu daw l-artisti, ovvjament, l-artisti b'xi mod jew ieħor ġielu ġew abbużati. Abbużati sew finanzjarment u kif ukoll abbużati mod sesswalment għal fatt li dawn kienet tonqsilhom is-salarju, kien jonqsilhom ukoll ix-shows li kienu jagħtu u ovvjament dawn biex iħallsu il-kera u jħallsu l-ispejjeż kollha, imsieken kienu jispiċċaw jipprostitwixxu. Kienu wkoll ġew investigati u l-artisti Brittaniċi li qalu li dan forsi kux minnu jew le, uħud minnhom qalu li anzi hawn Malta kienu jinsabu aħjar. Minn barra artista waħda li qalet is-sitwazzjoni hija degradanti. Jien iktar noqgħod ma' dik il-persuna li qalet is-sitwazzjoni hija waħda abbużiva. U dan jidher ċar mid-dokumenti. Mid-dokumenti juru aktar mod deskritt aktar ix-xenarju ta' din is-sitwazzjoni. Ovvjament, dan il-xenarju elettrifikanti sew fil-belt, Strada San Nikola, Strada Stretta u l-erja temmek, il-prostituzzjoni li kienet għaddejja fi Strada Sant'Anna u Strada Fontana u din il-Las Vegas iż-żejra tal-minjatura ta' Strada Stretta hawnhekk fil-Balzunetta wassal biex ċertu liġijiet ġew amendati fosthom nsemmi tal-persuni aljeni, il-liġi tal-1899 li kienet ġiet amendata b'avviż legali tal-421 tal-1933. Il-White Slave Traffic, ovvjament, li konna nitkellmu fuqha 1930 din hija liġi wkoll interessanti dwar l-abbuż ta' dawn l-artisti u ovvjament xenarju tal-White Slave Traffic. Il-venereal disease li kienet mard ovvjament minħabba it-taħlit mal-Baħrin u s-soldati tal-prostituti 1920. Il-erda tal-kummerċ tal-prostituzzjoni qed nitkellmu għall-1918
kif ukoll it-taxxa tad-divertiment ukoll fl-istess sena hija tielet waħda ta' dik is-sena 1918. U saru diversi avviżi legali biex ikun hawn ċertu regolamenti għal prevenzjoni tal-mart infettat, kif ukoll il-liċenzji għal beħ tal-ispirti li ovvjament dawn il-ħwienet bil-fors ridu japplikaw u jġeddu il-ħidma tagħhom, il-business tagħhom. Fosthom ukoll anke jekk sempliċement għamel board jew għamel il-faċċata arranġa l-faċċata jew ukoll ried idaħħal radju jew gramafon. Bil-fors riedu jagħmlu il-liċenzja. Dan ix-xenarju huwa wieħed interessanti ħafna, studju li naraw mid-dinja l-oħra tad-divertiment. Nittama li dan il-preżentazzjoni issa ħad tkun miktuba fil-pubblikazzjoni l-biblioteka sa joħroġ b'dawn il-papers, b'dawn il-lectures, u nittama li jien Nowel Danastas ħadtu gost tapprezzaw ukoll ix-xenarju tad-divertiment ta' snin 20 u 30 anka ukoll il-ħwienet tax-xorb li kien hawn iktar minn 100 sena ilu.